B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Roħ Vincent u Doris Borch. Wara li l-bieraħ iċċelebrajna il-festa tal-qalb imqazza ta' Ġesu, illum il-Knisja tiċċelebra il-festa tal-qalb bla teba ta' Marija. Qalb bla teba ta' Marija hija qalb li tixbaħ il-dik ta' Bina għax laqet il-preżenza tiegħu f'ħajjitha. Jew nitolbuha biex aħna wkoll narfu nilqgħu il-preżenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna għax hu biss jista' iqaddisna. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna għalhekk fiduċjużi f'imħabbtu ejjew ħuti Jeżjes nitolbu maħfra għal ħtijjietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, Inta għamilt il-qalb bla teba tal-Verġni Marija, amara tal-Verb tiegħek u post għaddejs għall-Ispirtu Santu. Għati lilna qalb safja u ħafifa biex tifhem, ħalli aħna u nħarsu sewwa l-kmandamenti skont ir-rieda tiegħek, inħobbu lilek fuq kollox, bil-ħerqa kollha ta' qalbna naħsbu għal ħtiġijiet ta' ħutna. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Nisel il-poplu tiegħi ikun magħruf fost il-ġnus u liedhom qalb il-popli. Kull min jarawhom jarafhom li huma nisel imbierek mill-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej. Taqbes bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għaxu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għat-tieni, bħala rus imżejjem b'kuruna, bħala rusa tlelleġ bil-ġawar tagħha. Bħalma l-art tnibbet l-imbiet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih, hekk il-mulej inibbet il-ġustizzja u l-foħrija, quddiem kollha kemm huma l-ġnus. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, sarm responsorjali ngħidu flimkien ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Ferħet qalbi bil-mulej, irtefet rasi fil-mulej, iddiħaq fommi bl-edewwa tiegħi, għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Tkisser il-kaws tal-qawwijin u d-dajfin tħażmu bil-ħila, l-imxebbejn bil-ħobs inkrew u ma bekowx jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u dbielet il-mara b'ħafna tfal. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja, iniżżel fl-imwiet u jtalla. Il-mulej ifakkar u jagħti l-ġid, ibaxxi u jolli wkoll. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Iqajjem mit-trapp il-imsejken u l-fqajjar jerfgħu mill-miżbla u ikedhom mal-kbarat biex jirtu tron ta' ġeħ. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħin l-Verġni Marija li żammet sewwa f'qalba il-kelma tal-Alla u kienet taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. Ta' kull sena il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal-festa tal-Għid. Meta kellu 12 sena telgħu wkoll skont id-drawwa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet, qabdu it-triq lura, imma tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu il-ġenituri tiegħu. Huma ħasbuh li qiegħed ma' xi ħud li kienu fit-triq magħhom. Iżda meta wara jum mixi fiċċewh fost rabathom u n-nies li kienu jafuhom ma sabuhx, għalhekk reġgħu lura Ġerusalem ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju, bil-qiegħda f'nofs l-għalliema, jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-den u bit-tweġibiet tiegħu. Kif rawh instamtu u ommu qaltlu: Ibni, dan għaliex għamiltilna hekk? Ara, missierek u jien konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. U hu għalilhom: U għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma fehmuhx. Imbagħad niżel magħhom u reġa' mar Nażaret u kien jobdihom. U ommu kienet toss f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha. Il-kelma tal-mulej. Il-mistoqsija li forsi tajjeb nagħmlu lilna nfusna illum f'din il-festa għażiża tal-qalb bla teba ta' Marija hija proprju din. Jiena u int x'qegħdin nożżu f'qalbna? F'qalbi u f'qalbek hemm post biex inti toss il-kelma ta' Alla? Il-Vanġelu li għadna kemm smajna iżjes jagħlaq b'dawn il-preċiżi kelmiet. U ommu kienet toss f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. It-traduzzjoni preċiża mhijiex tant toss il-ħwejjeġ, affarijiet materjali, imma toss f'qalba il-ġrajiet, l-esperjenza ta' Kristu. Hawnhekk sal-Luqa b'din il-frażi mhuwiex jagħlaq ir-rakkont ta' meta sabuh fit-tempju, imma sal-Luqa din il-frażi qiegħed jiġbor u jagħlaq il-ħajja terrena ta' Marija. Ma ninsewx li l-Vanġeli inkitbu wara li Kristu qam minn bejn l-imwiet. U għalhekk għal din is-sentenza, sentenza qasira ta' 5 kelmiet, sal-Luqa jgħidilna x'kienet il-qalb ta' Marija. Qalb li ġor u toss kontinwament f'qalba l-esperjenza tagħha ta' Kristu. Ejjew nitolbu ilha din il-grazzja l-Omna Marija llum biex aħna nożżu f'qalbna l-esperjenzi sbieħ, il-kliem ta' kuraġġ, il-kliem ta' maħfra, il-kliem ta' ħniena li l-mulej kontinwament juri magħna. Kemm aħna boloħ. Meta ħafna drabi aħna nożżu f'qalbna u nħallu jidħol f'qalbna forsi kliem li weġġek. Inħallu tidħol f'qalbna il-mibeda, l-lejra, is-supervja. Ejjew imbatlu qalbna minn dawn il-ħwejjeġ li jfixkluk, li taqluk,
li jitilfulek il-paċi. U bħalma għamlet Marija niftħu qalbna ħajjidħol is-Saltan Kristu is-Salvatur tagħna li jrid biss jimla lil qalbi u lil qalbek bl-imħabba tiegħu. Jewħuti jeżjes fiduċjusi fl-imħabba ta' Omna Marija, inresqu it-talb tagħna lill-Missier u nitolbu flimkien u ngħidulu tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex il-Verġni Marija tatina li niggustaw il-kelma tal-mulej, ħalli permezz tal-qari u l-meditazzjoni tal-kodba mqazza ikollna esperjenza ħajja tal-imħabba ta' Kristu li salvana. Nitolbu tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex l-om qaddisa tiegħek tħares lill-umanità minn kull vjolenza, ħajjiqfu l-gwerer u s-Saltan il-paċi fost il-bnedmin kollha. Nitolbu tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex bil-għajnuna tal-Madonna aħna wkoll bħala inkunu dejjem lesti li nilqgħu il-kelma ta' Alla u niftħu qalbna għal ħtiġijiet ta' ħutna. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija kompli mulej birek u qaddes il-familji tagħna. Għamel li fosthom tikber il-paċi ta' ibnek. Nitolbu. Nitolbu għal-morda tagħna, daw kollha li qegħdin fl-isptarijiet, għat-tobba, nurses, persuni li jduru bil-morda u l-anzjani biex dak kollu li jagħmluh daqs li kieku qegħdin jagħmluh lilek mulej, għax f'kull marit, f'kull persuna hemm ukoll il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Mulej Alla tagħna, inti għamilt il-qalb la teba tal-Verġni Mqazza Marija, amara tal-Verb tiegħek u post qaddis li fih jammar l-Ispirtu Santu. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerti li ġibnielek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija u għatina li aħna u nimxu fuq l-eżempji tagħha nozzu kif tridna f'qalbna u nikkontemplaw l-għana tal-grazzja ta' Ibnek Ġesu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox,
tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Int tajt lill-Verġni Marija qalb mimlija fil-erf u ħafifa biex tifhem, biex tagħmel sewwa kull ma jogħġob lilek. Tajta qalb ġdida u ħelwa u fija nqaxt il-liġi tal-patt il-ġdid. Tajta qalb sempliċi u safja biex bħala verġni jistħoq ilha tnissel lil-libnek u tara lilek bil-ferħ ta' dejjem. Tajta qalb soda, qalb li tisar biex il-qlubija kollha tkun tiflaħ għas-sejf ta' niket li nifdilha ruħha u tistenna brabta sħiħa mar-rieda tiegħek il-qawmien ta' bina għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tar id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li kla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennew b'sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Ejjew nitolbuh biex tiġi tassew is-saltna tiegħu fil-qalb tagħna kif imliet il-qalb ta' Marija. U għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Oh
Nitolbu. Issa li ċelebrajna l-misteri għaddisa u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek. Nitolbuk mulej li tagħti l-Knisja tiegħek hija tħares bla għeda lejn il-Verġni Mqazza Marija li tkun imħeġġa fil-fidi, imwettqa fl-imħabba u imsaħħa fit-tama tal-glorja ta' dejjem. Bi Kristus. Iddu fl-imkien 3 Avamarijiet kif talbitna f'dan is-santwarju umna Marija u nofruhom għall-familji kollha tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.